indoq minn meta kelli 6 snin fil-fatt kont bdejt bil-kitarra meta kelli 6 snin, naturalment imbagħad ma' żminijiet anke frixt fuq strumenti oħrajn. Il-kitarra hija waħda mill-istrumenti naħseb li tajn il-bniedem biex speċjalment meta jkollu xi ftit stress ħatajnu joħroġ minnha. Għandi il-grupp kif qed intarawn illum ukoll qed indoq magħhom huwa fil-fatt grupp bħala Ta Verna folk band huwa grupp folkloristiku Malti niffokaw ħafna fuq il-mużika Maltija, tradizzjoni u speċjalment nagħtu focus lil-żgħażagħ u żgħar u jkun jafhuma it-tradizzjonijiet tagħna li għeruq tagħna tal-Maltin u l-għawċin minn fejn ġejjin. Ġewwa x-xara l-festival tat-ti ġibtu koll il-sħabi miegħi li jidoqgħu l-istrument. Il-mużika inżomma bħala parti integrali minn ħajti. Fil-fatt kelli aksident bil-mutur, kien daqsxejn żmien ikraħ, però grazzi għall-mużika jiena innexxi li nissupera kollox. Naturalment bil-karattu tiegħi nipprova dak li jkun tiġbed l-udjenza lejk, għax fl-aħħar mill-aħħar jekk tkun waħdek fuq il-palk u ħadd ma jagħtik għasek minn se tagħmel xi ħadd ma jkun jaf bik. Però aħna rnexxielna bi żminiet u bl-esperjenza li min ikun qiegħed hemmhekk ħaġġibu miegħek. Li nagħmlu ħanagħmluh dejjem għan-nies għax in-nies qed jieħdu gost u jkompli jieħdu gost aħna malli naraw in-nies jieħdu gost awtomatikament bup ħafna enerġija u nagħmlu minn kollox. Hey!